Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Mario Gawċi. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misterja qaddisa. Int il-mibgħud biex turina l-imħabba tal-Missier, mulej ħniena. Int li taf tagħder in-natura dgħajfa tagħna, Kristu ħniena. Int li terfa' u treġġel lura lin-naġa l-mitlufa, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħares mulej lejn din il-familja tiegħek u għamel li r-Ruħ titħeġġeġ bix-xewqa tiegħek. Aħna u nitrażnu u nżommu l-qies fil-ħtiġijiet tal-ġisem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej, bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smawijiet u ma jerġgħux lura mnejn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma iġeluha tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerrija l min jiżra u l-ħobbs il min jiekol. Hekk jiġri minn kelmti, hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li jogħġob lili u ttemm dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jeħles lill-ġusti midwejjaq kollha tagħhom. Il-mulej jeħles lill-ġusti midwejjaq kollha tagħhom. X'għandru l-kobor tal-mulej miegħi ħanollu ismu flimkien. Jinfittiex il-mulej u weġibni minn kull biża' tiegħi ħelesni. Il-mulej jeħles lill-ġusti midwejjaq kollha tagħhom. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u midwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Il-mulej jeħles lill-ġusti midwejjaq kollha tagħhom. Għajnejn il-mulej lejn il-ġusti u widneħ miftuħa għall-lajta tagħhom, il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom. Il-mulej jeħles lill-ġusti midwejjaq kollha tagħhom. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom, midwejjaq kollha tagħhom jeħlishom. Qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk bruħhom mifnija. Il-mulej jeħles lill-ġusti midwejjaq kollha tagħhom. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-bniedem mhux bil-ħobbs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom u titolbu, toqgħodux tlabalbu bħal pagani. Dawn min għalihom li iktar ma jgħidu iktar jinstemmgħu. Tkunux bħalhom għax missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma titolbu intom. Mela itolbu hekk. Missierna li jinti fis-smawijiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritient kif fis-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna minn kull deni.
Għax jekk intom taħfru lill-bnedmin il-ħtijiet tagħhom, missierkom li hu fis-smawiet jaħfer lilkom ukoll. Imma jekk intom ma taħfrux lill-bnedmin il-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Kemm għandna eżjes għax nieħdu tassew bis-serjetà dan il-Vanġelu. Fi ftit versi il-mulej jurina kif għandu jkun it-talb tiegħi u tiegħek. L-ewwel ħaġa toqgħodux tlabalbu fil-vojt. Dak il-pagani jagħmluh għax jaħsbu li aktar ma jgħidu aktar ħajinstemaw. Imbagħad jgħidilna kif nitolbu. Mela meta niftaħ fommi biex nitlob lill-Missier, fommi niftħu b'dik il-fiduċja li jew ġa jaf x'jien għandi bżonn. U allura l-ewwel talbiet tiegħi ma jkunux tini hekk, għamel hekk, għandi bżonn hekk, ismani, fejjaqni. Imma l-ewwel kelmiet tiegħi għandhom ikunu missierina. Ma qalilniex ejdu missieri, imma missierna. Mena nirrikonoxxu li aħna lkoll għandna bżonn l-imħabba tal-missier. Imbagħad lil dan il-missier tagħna ngħidulu ħajkun imqaddes l-isem tiegħek. Ħajkun imqaddes jiġifieri ħajkun magħruf, maħbub min uliedek kollha dan l-isem tiegħek ta' missier. Għamel li kull bniedem jaraf li inti missier li tħobb. Ħatiġi magħlek din is-saltna tiegħek fostna, ħatiġi fostna l-imħabba. Dawn għandhom ikunu l-ewwel prinċipju tat-talb tiegħi. Ħafna drabi aħna naħseb nagħmlu l-kontra. Nibdew minn dak li għandi bżonn għax naħseb li l-missier ma jafx. Mbagħad il-bżonnijiet tagħna jiġu wara it-tieni parti tal-missierna, ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna u tħalliniex nidħlu fit-tiġrib, għenna fil-momenti tat-tiġrib kun magħna. U dan kollu isejb il-frott tagħna, it-talba tagħna tkun vera, kif ħankun naf? Minn kemm jien sirt kapaċi naħfer. Għax jekk intom ma taħfrux il-xulxin, il-missier lanqas jaħfer lilkom. Ejjew nitolbu lil Alla jagħtina din il-grazzja li narfu nagħmlu esperjenza tal-imħabba tiegħu. Ejjew nitolbuh il-għajnuna biex lilna jenna nkunu nies li lesti li ngħinu u naħfru lil xulxin. Għax hekk biss is-saltna tiegħu fostna. Fiduċjusi lejn Alla il-Missier, ejjew aħna wkoll inresqulu it-talbiet tagħna u ngħidulu Missier ikun li trid int, Missier ikun li trid int. Għall-Ministri tal-Kelma biex jagħmlu l-ħidma ta' katekeżi li twassal għaċ-ċelebrazzjoni tal-fidi nitolbu. Għall-bnedmin kollha biex jarfu iwarbu kull vjolenza u japprezzaw id-don kbir li jgħixu fl-imħabba u l-maħfra ma' xulxin nitolbu. Għalina il-koll biex it-talb
jenna nidħlu f'relazzjoni ta' mħabba miegħek u narfuk tassew bħala missier tagħna l-koll. Nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, il-mara laqji stess poġġiet lilha nfisha bħala il-qaddejja tiegħek. Għamelu mulej li l-familji tagħna jarfu jgħixu dak li inti titlob minnhom. Nitolbu. Nitolbuk missieru nresqulek id-batija ta' ħutna il-morda. Għamel li jsibu min jibdur bijom fl-isptarijiet u fid-djar tagħna u fuq kollox jurijom l-imħabba tiegħek. Nitolbu. U Alla missierna, isma' talbna meta nsejħulek, aħfrilna dnubietna u ħarisna fl-imħabba ta' wliedek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ħalli li tista' kollox ilqa' dawn l-offerti li ġibna quddiemek mill-frott li inti jinnifsek tajtna. Inti provdihomna bħala għajnuna fil-ħtiġijiet ta' din il-ħajja. Fil-ħnina tiegħek għamel li jista' jinbidlu fil-għajnuna għalina għal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Tajjeb taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għadt ġdejt wis-safa ta' ruħhom, għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi, hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli infaħruk u intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċitu, ismewitu l-art mimlija bil-glorija tiegħek u sanna fl-ola ta' smewiet. Imbirek mi ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġerad il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċu ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazzo Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Bis-saħħa tal-misteri qaddisa li bihom tqarbilna, rażżam fina mulej il-ġibiet tal-art u għallimna inħobbu il-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Siedna. Għandi żewġ avviżi importanti. Fakkarkom li l-ewwel ħaġa għada wara din il-qudiesa ikollna 20 minuta mhux aktar ta' meditazzjoni fuq il-kelma tal-Alla u nħeġġitkom biex tibqgħu. Din hija meditazzjoni li ssir kull nhar ta' erba' matul l-erbgħat tar-Randan. Ikollna waħda filgħodu u min ma jistax filgħodu jerġa' jkollna oħra fil-għaxija dejjem wara l-qudiesa ta' fil-għaxija. Avviż ieħor importanti huwa hemmhekk fuq l-artal tal-ġenb hemm dik il-qalb tal-karità. Kull Randan aħna konna nitolbukom biex tpoġġu frott il-penitenzi tagħkom il-flus biex imbagħad jingħataw karità. Propju l-bieraħ irċivejna avviż mill-Caritas Tgħawdex fejn qalulna li hemm ħtieġa kbira ta' oġġetti tal-ikel. Għax f'dawn il-momenti, anke f'din il-kesħa, anke kien hemm numru ta' familji li talbuhom tantu hekk li kważi l-istores tal-Caritas Tgħawdex mill-ikel tbattlet. U għalhekk qed inħeġġukom biex flok impoġġu il-flus iġġibulna affarijiet tal-ikel. Bħalma huwa għaġin u preserves u bottijiet ta' preserves. Iġġibux ħelu, ġibu affarijiet importanti għal ħajja ta' kuljum. Kif ukoll għandhom bżonn urġenti ta' ħrieqi, ta' trabi u wkoll kotri. Tolbukom li l-kotri meta jġibuhom ikunu anke notfa u maħsulin. Sakemm ma tridux anke tixtru kotra ġdida u poġġu kollox hemmhekk ħdejn dik il-qalb tal-karità. Ejjew ngħidu hekk dawn it-tliet avamarijiet u npoġġu taħt il-ħarsa Tomna Marija propju dalgħodu dawn ħutna fil-bżonn. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-Familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-Modesta Kristu, jisir xeditija, jidi xedi meħabetek, u metana Marija.
litte